a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. L-aktar eżis ejjew ngħaddu dawn il-mumenti dal-ħin, dal-ftit ħin ma' Ġesu. Nisimgħu il-kelma tiegħu, nitolbu, nisimgħu l-vuċi tiegħu fil-qalb tagħna. Illum għal darb'oħra ħanamlu qudiesa għal vokazzjonijiet saċerdotali. Nitolbu l-Murej biex jibgħat ħaddiema fil-ksat tiegħu. Imma l-ewwel qabel kollox dawn il-ħaddiema għandhom iwieġbu għas-sejħa li l-Mulej jagħmlilhom. Imma tejb ukoll li fl-istess ħin nitolbu wkoll għal vokazzjoni għaż-żwieġ nisrani. Importanti dan ukoll li nirrealizzaw kemm importanti. Għaliex minn żwieġ nisrani jista' jkollna iktar żwiġijiet insara u minn żwiġijiet insara jkollna vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Ħenna lina Mulej għax dnibna kontra tiegħek. Uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, li provdejt rajja għal poplu tiegħek. Sawwab fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-pjetà u tal-qawwa biex irawwem ministri xierqa tal-altari tiegħek u jqajjem difensuri qalbina u twajba tal-Evanġelju tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-Ġenesi. Meta Alla ħalaq l-art u s-sema, meta kien qatt ma hemm ebda xitla tar-raba fuq l-art, meta ebda ħaxix tar-raba ma kien għadu nibet, għax il-Mulej kien għadu ma bagħatx xita fuq l-art u bniedem ma kienx hemm biex jaħdem l-art minkejja l-ilma tiela mill-art li seta' jsaqqi l-wiċċ kollu tal-art. Il-Mulej Alla sawwar il-bniedem mit-trab tal-art u nefaħlu f'imnifsejh nifs il-ħajja u l-bniedem sar ħlejqa ħajja. U l-Mulej Alla ħawwel ġnien fil-Eden, in-naħa tal-Lvant, u qiegħed hemm il-bniedem li kien sawwar. U l-Mulej Alla nibbet mill-art is-siġar kollha li jpaxxu l-għajn u bnina għall-ikel, u s-siġra tal-ħajja f'nofs il-ġnien u s-siġra ta' tarif it-tajjeb u l-ħażin. U l-Mulej Alla ħal il-bniedem u qiegħdu fil-ġnien tal-Eden biex jaħdmu u jħarsu.
U l-Mulej Alla ordna lill-bniedem u qallu: mis-siġar kollha tal-ġnien tista' tiekol, imma mis-siġra ta' tarif it-tajjeb u l-ħażin la tikolx minnha, għax dakinhar li tikol minnha żgur li tmut. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Birek ruħ tiegħi il-Mulej, flimkien, birek ruħ tiegħi il-Mulej. Birek ruħ tiegħi il-Mulej, Mulej Alla tiegħi inti kbir bil-bosta, bis-sebħ u l-ġmien li inti mlibbes, bid-dawl bħal mantell inti imkebbeb, flimkien, birek ruħ tiegħi il-Mulej. Minnek jistennew il-ħlejjaq kollha li tagħtihom ikilhom b'waqtu. Inti tagħtihom u huma jiġbru. Tiftaħ idejk u jiġbgħu bil-ġid. Flimkien, birek ruħ tiegħi il-Mulej. Jekk joħdilhom nifisom imutu u jekk it-trab u lejn it-trab jerġgħu imorru, ma li tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti jiġġedded wiċċ il-art. Flimkien, birek ruħ tiegħi il-Mulej. Il-kelma tiegħek hi l-verità, għaddisna permezz tal-verità. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' sejjaħ in-nies lejh u qalilhom: isimgħuni intom ilkoll u ifhmuni. M'hemm xejn minn barra li meta jidħol fi bniedem itebbaw, imma dak li joħroġ minn ġol bniedem dak hu li jtabba lill-bniedem. Meta ħalla n-nies u daħal id-dar, id-dixxipli tiegħu staqsewh fuq il-parabbola. U hu qalilhom: intom ukoll daqshekk bla moħħ, ma tifhmux li xejn ma jista' jtabba lill-bniedem minn dak li jidħol ġo fih minn barra, la darba dan mhux fil-qalb imur iżda fl-istonku biex imbagħad jintrema fil-ħofra. B'hekk wera li l-ikel kollu huwa safi. U qalilhom: dak li joħroġ minn ġol bniedem dak hu li jtabba lill-bniedem. Għax hu minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem li joħorġu l-ksibijiet il-ħżiena, żina, serq, qtil, adulterju, reba, ħażen, għerq, libertinaġġ, għejra, malafama, supervja u bluwa. Dal-ħażen kollu minn ġewwa joħroġ u jtabba lill-bniedem. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Wara li fl-aħħar ġimgħat konna qegħdin nisimgħu fl-ewwel qari siltiet mill-Littra lil-Lut, issa mill-bieraħ illum u anki l-ġimgħa d-dieħla ħankunu qegħdin nisimgħu siltiet mill-ewwel paġni tal-ktieb tal-Ġenesi. Smajna l-bieraħ parti mir-rakkont tal-ħolqien u kompla llum. U l-awtur imnebbaħ minn Alla qiegħed iwassal messaġġ importanti. F'din is-silta tal-lum qed jurina kif aħna l-bnedmin niddependu fuq Alla. Kif jurina dan? Smajna l-kliem illum fl-ewwel qari li il-Mulej Alla sawwag il-bniedem mit-trab tal-art u nefaħlu f'imnifsejh nifs il-ħajja u l-bniedem sar ħlejqa ħajja. Mela il-ħajja hija don ta' Alla. U Alla li propju wassit tal-ħajja tagħna, aħna maħnissi din ħajjitna. Alla huwa dak li jżommna, li jieħu ħsiebna, li jipproteġina. Fil-fatt smajna eku ta' dan anki fis-salm responsorjali llum meta propju eku
ta' dak li smajna fil-ktieb tal-Ġenesi għandna l-kliem fis-Salm jekk toħdilhom nifisom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru. Malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti tġeddet il-wiċċ tal-art. Mela dan huwa l-ewwel aspett fejn aħna nifhmu li aħna niddependu fuq Alla għall-ħajja tagħna. It-tieni mod kif qiegħed iwasslilna l-messaġġ dwar id-dipendenza tagħna fuq Alla huwa dan. Meta Alla qiegħed lill-bniedem u qiegħdu fil-ġnien tal-Eden biex jaħdmu u jħarsu. Mela Alla poġġa lill-bniedem fl-aħjar post possibbli. Poġġih fil-post fejn jista' jaqdi dmiru bl-aħjar mod, jieħu ħsieb l-ambjent ta' madwaru. Innu taw ftit kif għal poplu ludi il-ġnien u ġnien sabiħ kien dejjem l-ideal għalihom, pajjiż niexef, ftit xita, imma meta kienu jaraw il-ġonna sbieħ li kien hemm f'pajjiżhom jew nkella fl-art tal-Babilonja, b'dawk il-funtani, b'dawk is-siġar, b'dak il-frott, b'dak il-ħxejjex, dak il-fjuri, kienu jgħidu wara dan huwa il-post ideali mela. Mela Alla poġġa l-bniedem f'post ideali. Alla poġġa lilna fl-aħjar post fejn nistgħu nkunu. Niddependu minnu. U t-tielet aspett fejn qed iwasslilna dal-messaġġ importanti dwar kemm niddependu fuq Alla huwa dan. Meta Alla qal lill-bniedem mis-siġar kollha tal-ġnien tista' tiekol, imma mis-siġra ta' tarif it-tajjeb u l-ħażin la tikolx minnha. Mela l-bniedem kellu l-għażla kollha, kien hemm kull tip ta' siġar, kull tip ta' frott, kull tip ta' fwieħa, kull tip ta' duwa. Imma qallu minn dik is-siġra partikolari la tikolx minnha. Alla jieħu ħsiebna, Alla jrid il-ġid tagħna u Alla jrid li aħna ngħixu f'ordni, ngħixu baqal, inkunu wkoll dixxiplinati fuqna nfusna, għax dak huwa għall-ġid tagħna. U dan kollu ġej, dan id-don ġej kollu minn Alla. Propju illum Ġesu wkoll fl-Evanġelju ikompli jagħmel eku biex nuża l-istess espressjoni ta' dak li smajna fl-ewwel qari. Meta jitkellem fuq l-għażliet li jagħmel il-bniedem. Il-ħażin mhux minn barra jiġi, il-ħażin li nagħmlu aħna jiġi minn ġo fina u jsemmi lista twila ta' 13 il-dnub serju. Isemmi diversi dnubiet u daw jiġu mill-għażliet ħżiena li nagħmlu aħna meta aħna nabbużaw mill-libertà, mid-don tal-libertà li tagħna Alla. Inti tista' tagħmel it-tajjeb, anzi msejjaħ li tagħmel it-tajjeb, imma inti għax tuża ħażin id-don tal-libertà li ta' Alla, tagħżel il-ħażin. Taqa' għall-ingann tat-tentazzjoni, għax x'inhi t-tentazzjoni u x'jipprova jagħmel ix-xitan. Jipprova ħaġa ħażina jpinġina bħala ħaġa tajba u jingannana. Dak huwa dnub. Għalhekk jew illum tassew nħallu dil-kelma tal-mulej illum tidwi fil-qalb tagħna. Propju nħallu jidwi fil-qalb tagħna l-kliem li smajna llum fil-versett ta' qabel l-Evanġelju. Il-kelma tiegħek mulej hi l-verità. Qaddisna permezz tal-verità. Mulej missier qaddis aħna li nġbarna madwar l-artal tal-kelma u l-artal tal-Ewkaristija, aħna nresqulek it-talbiet tagħna. Mulej missier qaddis nitolbuk għal paċi fid-dinja. Mulej rattab l-bussija tal-qlub tal-bnedmin biex ifittxu it-triq tal-paċi u mhux tal-vjolenza. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej missier qaddis niftakru fil-morda kollha tagħna u dawk li għandhom mart terminali, dawk li jinsabu għal-kura barra minn pajjiżna biex inti mulej tgħinhom u tagħtihom dak kollu li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex issejjaħ ħafna irġiel u nisa biex jisimgħu s-sejħa li qed tagħmlilhom biex jgħixu iż-żwieġ nisrani.
Għatihom il-grazzja biex isibu kull għajnuna f'din it-triq li huma jixtiequ jgħixu, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-vokazzjonijiet saċerdotali. Għamel mulej li dawk li inti ssejjaħ biex jimxu warajk bħala saċerdoti iwieġbu u jsibu wkoll kull għajnuna permezz ta' persuni oħrajn li jgħinuhom fid-discerniment ħalli jwieġbu għas-sejħa li qed tagħmlilhom, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru fl-eżis mejtin kollha tagħna. Għamel mulej li huma jaraw id-dawl ta' wiċċek għal dejjem, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Missier Qaddis ilqa' dawn it-talbiet tagħna u ħafna intenzjonijiet oħra li hemm fil-qalb tagħna bħalissa. Għatina l-grazzja mulej li narfu li l-kelma tiegħek hija l-verità. Qaddisna mulej permezz tal-verità int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tjieba tiegħek mulej ilqa' t-talb u l-offerti tal-poplu tiegħek biex l-amministraturi tal-misteri tiegħek jikbru dejjem fin-numru u jibqgħu sħaħ sal-aħħar f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Xieraq tas-sew li nroddulek ħajr. Tajjeb u sewwa li nsebħuk Missier Qaddis għax int waħdek Alla ħaj u veru qabel kull żmien u tibqa' għal dejjem u tammar f'dawl fejn ħadd ma jista' jersaq. U int li int waħdek tajjeb u għajn tal-ħajja għamilt il-ħlejjaq tiegħek biex timlihom b'kull barka u tenni lil ħafna minnhom bid-dija tad-dawl tiegħek. Quddiemek għalhekk jinsabu tajja blaqat ta' anġli li lejl u nar jaqduk, jitaxqu bis-sebħ tiegħek u bla qiegħda jsebħuk. Magħhom nissieħbu aħna wkoll u flimkien mal-ħlejjaq kollha tal-art li bleħinna jfaħruk nistqarru u nfaħru ismek u ntennulek l-innu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Infaħruk Missier Qaddis għall-kobor tiegħek, għall-erf u l-imħabba li bihom int għamilt kollox. Ħlaqt il-bniedem ġbija tiegħek, fdajtlu f'idejk id-dinja kollha biex jieħu ħsiebha, ħalli jaqdi lilek waħdek ħalliq tiegħu u jsaltan fuq il-ħlejjaq kollha. U meta ma qatx għar-rieda tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, int ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk dħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti rawwimthom jistennew is-salvazzjoni. U int Missier Qaddis hekk ħabbejt għad-dinja
li meta waslet il-milja ta' żminijiet battilna libnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem mill-Ispirtu Santu, twieled minn Marija Verġni, għadda ħajtu fostna u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Huwa wassal il-bxara tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin. Biex itemm il-ksib ta' mħabtek talilu nnifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet eret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma lih li mitu l-xox talina min għandek missier fuq dawk li jemnu bagħat bħala l-aqwa don l-Ispirtu Santu biex itemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-qdusija. Nitolbu għalhekk mulej li l-istess Spiritu Santu jogħġbu jqaddes dawn l-offerti biex isiru il-ġisem u id-demm ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li juħallinna bħala patt għal dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek missier qaddis u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar u huma jieklu ħal ħobs, birek, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll ħal-kalċi bl-inbit ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna. Niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet. Nistqagu l-qawmin tiegħu għall-ħajja u tluh fil-lemin tiegħek. U aħna nistennewh jiġi fil-glorja, nofrulek il-ġisem u d-demm tiegħu. Is-sagrifiċċju li joġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjejt għall-Knisja tiegħek. Għamel fit-tjieba tiegħek li daw kollha li jieħdu sehem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi. L-Ispirtu Santu jaqgħadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'dawk kollha li għalihom qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet kollha tad-dinja, il-ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu din l-offerta u dawk li hawn madwarna, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-slim ta' Kristu u fil-mejtin kollha li inti waħdek taf il-fidi tagħhom. Lilna l-koll u lidek missier ħanin Atina li mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin tiegħek, inkunu nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek fejn mal-ħlejjaq kollha, meħlusa mit-taħsir ta' dnub u l-mewt, insebħuk bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u lit l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art.
ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswaw lilna stqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisti meħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsin u l-fejqan tar-ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-ħobs tas-sema, għamel li b'dan is-sagrament tal-imħabba, iż-żerrija li inti xerred bil-kotra fl-għalqa tal-Knisja tiegħek tikber u tagħti l-frott, billi ħafna jażlu għalihom infushom ix-xorti li jaqduk fl-aħwa kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta.
Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' verament nisma li mhux biss se titqassam li kelimet jinħolqu wkoll ċentri ċkejknin fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura r-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. M'hemmx għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna tnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi
grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem, akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlowa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont il-femiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrihuma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina.
Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tallet neħit nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf tallet neħit nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tallet neħit nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażan u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santu Rocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata, kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq l-irus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.